L-espressjoni artistika għandha titħalla fil-libertà, filwaqt li persuni vulnerabbli għandhom ikunu mħarsa. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Kultura Owen Bonnici fisser kif huma dawn il-messaġġi ewlenin li joħorġu mill-bidliet fil-liġijiet li jirregolaw iċ-ċensura f'pajjiżna u li emendi dwarhom se jitresqu fil-Parlament. Hawnhekk qegħdin nagħmlu vjaġġ illi imbeda fl-aħħar leġislatura imbeda tard, sar ftit u sar b'mod reazzjonarju fl-aħħar leġislatura, mentri hawnhekk qegħdin b'mod għax nemmnu b'konvinzjoni nġibu s-sitwazzjoni legali tagħna mal-best practice ta' pajjiżi Ewropej. Fost oħrajn min jiżvela xi ritratt jew filmat sesswali privat mingħajr il-kunsens tal-persuna li tidher fih jista' jeħel sa 5,000 euro multa jew sa sentejn ħabs. Iżda artist bħal Mark Camilleri mhux se jitresa l-qorti għaliex ikun kiteb novella f'rivista universitarja kif kien ġralu fl-2009, xi ħaġa li kienet waslet biex twaqqaf il-front kontra ċ-ċensura. Issa Tuawejt inbidel u ġie bbażat fuq il-modell Ingliż fejn għandek definizzjoni ċara x'inhi pornografija, allura ma għandekx ir-riskju li artist ħajamillek xi biċċa xogħol u jiġi akkużat li qed isibixxi l-pornografija fil-pubbliku eżempju. Il-pornografija ordinarja tista' tintwera sakemm l-ambjent li tintwera fih ikun wieħed fejn ma jkunux esposti għalih minorenni. Il-pornografija estrema imbagħad jiġifieri dik li tinkludi fiha minorenni jew vjolenza baqgħet illegali. Se jkunu jistgħu jiftħu wkoll ħwienet tal-pornografija. Dan iżda jista' jseħħ biss jekk kemm il-darba ħdejn il-ħanut ikun hemm tabelli li jwissu li l-ħanut fih materjal pornografiku u li ma jistgħux jidħlu fih persuni taħt 18-il sena. Intant ġew aġġornati u modernizzati numru ta' liġijiet oħra fejn jidħlu fatturi bħal reliġjon. Pratikament l-160 u l-164 ħajtneħħew li huma l-vilifikazzjoni tar reliġjon. Daw kienu jintużaw fuq is-satira u fuq affarijiet simili ġifieri fuq prodotti artistiċi. Fl-istess waqt però se jiżdiedu l-pieni għar-reati li jinvolvu każijiet ta' ksur t-ordni pubblika f'ċerimonji reliġjużi. Il-Ministru qal li dan il-pakkett ta' riformi jirrifletti ċirkostanzi ta' żminijiet tal-lum, speċjalment fid-dawl ta' soċjetà li qed tiżviluppa mal-medda ta' snin.